Żewġ tigżejjer Bettija waħda, it-tema ta' whisky li qatt ma kien hawn bħalu, magħmul ġo Bettija Maltija fil-gżira Skoċċiża il. Kien hawn biss 262 fl-ixkun minn dan il-whisky, kollha nnumerati u kollha maħtufa qabel biss ġie mniedi fl-ixkun. Il-franchise Maltija li ħarġet b'dan il-whisky saħansitra ntalbet imposta minn dawn il-fliexken l-Awstralja. Kollox beda meta Andrew Abela, parti mill-management tal-kumpanija lokali, kien f'waħda mill-iżgħar distilleriji li għandha l-Iskozja. Hawn kien qiegħed jagħmel min kollox saħansitra jnadda fix-xajr li minnu jsir whisky single malt. U bażikament waqt li bdejt literalment nimla l-barrel bil-whisky l-ġdid, daħlet l-idea tillallu sakkelna aħna nixxu barrelajna nibbottiljawh taħt isem tal-ħanut tagħna xiex le. U mbagħad reġgħet l-idea isma' għax ma naqbdux il-whisky, ċoħe barrel Maltija, u npoġġu l-whisky ġodak biex kun aktar unik bħala tip ta' whisky. ċempel l-kumpanija ewlenija tal-imbit f'pajjiżna u dawn aċċettaw mal-ewwel. B'hekk twildet l-ewwel whisky li qatt ġie immaturat ġo Bettija Maltija, Bettija tal-imbit Ġuże. Bħala toma ħajkun peaty, ġifieri qed ngħidu dik is-smoky sensation, u ħajkollok dik il-slight sweet finish tal-Ġuże kask, għax il-Ġuże huwa mbit ħelu magħmul mill-għenep Maltin. Allura dak kien l-iskop biex inti kollok a mixture of a peated smoky whisky u dik inqata distinguishing features tal-imbit Malti. Il-Bettija Maltija tagħmel dan il-whisky uniku. Titqis inti li l-whisky għandu toma, 60% ta' toma ħajjieħdu mill-barrel tiegħu u 100% tal-kulur. Għax hu meta joħroġ kun isu vodka jkun trasparenti. Allura qed jassorbi t-toma, qed jassorbi l-kulur u dik l-effett tal-barrel ta' spinta żgħira ġo t-toma li għandu. Spjegalna li għalkemm għall-palat u għal raġunijiet ekonomiċi ħafna drabi l-whisky jkun miżjud bl-ilma, f'dan il-każ ma kienx. Il-kumpanija issa qed tħares lejn li tkompli tirfina l-prodott Malti.